Messaġġi ieħor il-lejla ġewwa River of Love il-lejla huwa wieħed mit-tfal spiritwali tagħna tar-River of Love Dwayne Dalli li nirringrazzja l-Mulali huwa l-mara tiegħu u li aħna gburin bihom it-tnejn huma għax huma vera ta' barka kbira għal din il-familja u għall poplu Malti u għawċi kollu. Halleluja, ħanħalli fidej il-Mulej fideh. ħanisset jena qaruħi sekonda. Taraw wiċċi nistajilkom tajdu ġejja xi farsa l-lejla. Jala, dal-messaġġ jismu dak mhux min int. Nibdew talba. Mulej Ġesu, grazzi tal-li inti tajjeb. Grazzi tal-li inti hawn. Mulej Ġesu, grazzi tal-grazzja tiegħek li tibdilna u li hija iktar minn biżejjed. Nitolbok mulej il-lejla waqt dan il-messaġġ uża il-mediċina tad-daħq waqt li taqta minn ġo fina dak li għandek bżonn taqta. U nitolbok mulej biex dal-messaġġ verament jimministra l-qalbna biex jibdilna biex nkunu iktar bħalek. Mela, nilqgħu l dawk kollha li qed jarawna minn YouTube, Facebook. Ġesu ħajkellmek il-lejla, speċjalment lil-lawċin, inħobbkom ħafna. Ħammorru mill-ewwel fil-messaġġ. Mattew kapitlu 7. Let's do it. Right? Fin vers 6. X'inhu? Right, wasaltu? Tatux lil-klieb dak li qaddis. Thank you. Tatux lil-klieb dak li qaddis u tixħtux il-ġwawar tagħkom quddiem il-ħnieżer. Oint. Tixħiġ il-ġawar tiegħek quddiem il-ħnieżer. Ġesu qed jgħid. Li ma jmorrux jafġuhom saqajhom u mbagħad iduru għalikom u jqattawkom bisnienhom. Mela, ħanara. Ma daħlitx idejja ġofja, għax għadni kif irċivejtu dan. Mela, il-battalja bħalissa l-ġurnalisti li qed jaraw żgur li waqqgħu in-notebook. Di mhux knisja normali. Anzi. Tieni waħda il-kamera ħa. Di. Ma tixjerx, right? Jekk inti qed tħares u tara biex tiskrutinizza dak li ħatara, biex toħloq storja biex iddaħħaq, ibqa' ara ma jfettilekx titfilu. Il-lejla il-bniedem li inti tipprova ddaħħaq bieħu tħemmeġ kieku rajtu jitlob għalik. Mhux biex Alla jik insekta, biex Alla jmislek qalbek. Jekk inti tibqa' tara sakemm ma ħżinx għall-aħħar l-Ispirtu Santu tħossu jiġbed fuqek. Waqt li titħaq fil-fond ta' qalbek taf li dak li qed jingħad huwa sew. Ibqa' ara. Illum jew għada l-Ispirtu Santu jaħtfek. F'isem Ġesu. Marru minn hemm? Hey! All right. Mela, ħanibda billi ngħidlek int m'intix ħanżir. Anke jekk il-mara tgħidlek li int ħanżir, m'intix ħanżir. Da
jirrappreżenta il-moħħ tiegħek karnali. Xi kultant nipprovaw naqbdu kunċetti bibliċi tas-saltna tal-Alla, teżori, u flok nifhmuhom bil-moħħ ta' Kristu, nifhmuhom bil-moħħ karnali. U l-iżball li tagħmel huwa li tant kemm inti accustomed u tant kemm inti mdorri tisma' dal-leħen li da il-ħans ngħidlu jien profs da minn għalih kollox jifhem. Taħseb li hu int tispiċċa tidentifika miegħu. U dan il-ħin kollu jitkellem ma jaqafx. Il-ħin kollu jgħid xi ħaġa. Pereżempju palissa jgħid da tajt sa x'ħin għandu hawn. Fadallek naqra, dejna tard. Għandi l-ġuħ, x'ħamuru niklu. Dak dan, l-għadu talla, u jaġġu moħħok. Ek kien femi li di raġel talla, qabad papi bħal da, xadin kien tiegħu, tiegħi majjar iktar skritturali. Ġifieri dan moħħ karnali, il-Bibja tgħid li jew ħaġġeddu, jew tinjoraħ. Imma l-ħin kollu jrid jgħid xi ħaġa jitkellem. Il-ħin kollu iktar kemm tinjoraħ u iktar kemm taqra l-Bibja u twettaqa, iktar jiġġedded. Imma jitkellem, promise. U m'intix ħatwaqfu billi tgħidlu itlaq f'isem Ġesu. Imma jibqa'. Ħatwaqfu biss billi twettaq il-kelma tal-Alla f'ħajtek kif qal Davide, l-ubbidjenza. Okay. Għandi l-birthday fil-Mulejda, nirringrazzja Alla, 8 snin fit-13 ta' Marzu, nimxi wara Ġesu, 3 snin ilu ċħatt il-dan u bqajt mixi wara Ġesu. Ġieli prova jqum mill-mewt u ġieli nnexxielu, imma dejjem bil-glajnuna bil-grazzja tal-Alla rġajt itiltu sewwa. Mattew 13 minn vers 40 jgħid is-saltna ta' smewiet tixbaħ il-teżor moħbi falqa. Isma' din. Li wieħed raġel isibu jaħbih. U kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu jixtri dik l-għalqa l-ewwel kunċett tas-saltna tal-Alla huwa li huwa teżor li ħajswi kollox. Ħajkollok titlaq kollox kull m'għandek bħala teżor preżenti biex tikseb lilu. Vers 45. Tixbaħ ukoll is-saltna ta' smewiet li wieħed negozjant ifittex ġwawar fin. Ġwawar. Titlaqx il-ġwawar f'ħalq il-ħans. Is-saltna tal-Alla hija ġawra mimlija ġwawar. U daw il-ġwawar ma tistax tifhimhom bil-moħħ tal-loġika. Dejjem kontra. All right. Mela, meta sab ġawra tiswa ħafna, marbieħ kull ma kellux tralila l-istess kunċett. Tkunx borda x'qed naqraw l-iskrittura. Dan jiġi bord, meta naqraw l-iskrittura, l-ispirtu tiegħek irid. Da bħalissa tgħidlek ara ma nitlekx dik fuq Facebook. Tajt fejtu l-gass. Ek. Iġifieri plug-in dan huwa li kell l-ispirtu tiegħek irid. Ġenesi għamuru mill-bidu, Ġenesi 2 vers 7 jgħidlek hekk. Il-mulej Alla sawwar il-bniedem bit-trab tal-art u nefaħlu f'nifsejh nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. Bl-Ingliż jgħidlek a living soul. Dan hemm jgħix. Hemm da jgħix. Il-kelma ħlejqa li bl-Ingliż hija soul, jekk tfittixha bil-Ħibru, lingwa oriġinali, hija nepesh. Soul, self, life, creature, person, appetite, mind, living being, desire, emotion, passion. Ir-ruħ tiegħek hija ġabra tal-intellettwal tiegħek, l-emozzjonijiet tiegħek u r-rieda tiegħek. Dan huwa fejn jgħix dan. Għaliex? Ħa ngħidlek għaliex. Anzi ħanaqbeż dik għalissa. Jiġifieri t-taqbida ta' ħajtek kollha kull ma titqabad fih, kull ma jipprova jikkonvinċik li int minx biżżejjed li int minx veru tal-Alla, dak huwa kollu dan jitkellem. Il-ħans. Mela,
Alla, ġifiri, l-bniedem bil-muħla ħal fl-iskrittura anzi mill-ewwel. L-ewwel Korinti 15 jgħidlek, l-iskrittura tgħid l-ewwel bniedem Adam sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. L-ewwel wieħed kien ruħ ħajja. Kien jopera minn hawn. Alla volja kellu spiritu, kien spiritu. Imma tant kienu in sync l-ispirtu tiegħu u l-ruħ tiegħu li ma kienx hemm problema li jopera mill-moħħ li kien karnali. Għax qatt ma kien joħodha kontrolla f'kull ma jagħmel. It-tieni l-aħħar wieħed, l-aħħar Adam, mhux it-tieni, sorry. Għax jekk hemm it-tieni jista' jkun hemm it-tlieled, l-aħħar ma jistax ikun hemm ieħor. Sar spiritu li jagħti l-ħajja. Għandu dak ir-resurrection power li għandek bżonn biex teleb il-dassa. Għax Alla l-mod li ħalaq il-bniedem taħ is-sensi. Is-sensi jgħixu kollha f'daq fil-ħans. U daw is-sensi Alla ta' jomlok biex tiddomina. Sew, l-unika rwol tiegħek hu li tiddomina, Ġenesi 1:26. Li tieħu dominju, Alla tak il-vista biex tara l-ġmiel li ħalaq u biex tara x'inhu out of line u ġibu online, ix-xam biex tara l-istess, biex tkun tista' tesperjenza fir-realm naturali dak li Alla ħalaq imma wkoll biex iġġib dak li hu out of line in line. Pereżempju narħa. Jien naf xemm iżjed għajnu naqa. It-toma. Daw is-sensi, is-smieħ kollha Alla ta' jomlok fir-ruħ tiegħek biex inti dak li mhux fir-rida tal-Alla fuq l-art tinnutaħ, tissensjah u ġibu ta' sottomessjoni. Il-problema li meta Adam waqa, l-istess sodda li Alla taħ biex jaħkem bdiet taħkmu. Għax issa r-realtà tiegħek kull ma inti taf jeżisti, hemm minn mindu titwieled titgħallem tgħix ma' dan u taħseb li dan int. Qed tifhem x'in il-problema, ġifieri issa inti tallimt tibbaża il-verità tiegħek fuq x'tara, x'tisma', x'tiem, x'ixxomm u x'tħoss. Bħal flus l-istess ħaġa. Il-flus hu modda, imma jagħmlu l-ar mulej. L-istess mod is-sensi huma għodda li ħabba l-waqa jekk tħallihom jagħmlu l-ar mulej. Qed niftehmu jew le? Kulħadd jgħid fuq l-istess paġna? Daw is-sensi Alla tgħidhomlok pereżempju ġieli kien hemm firemen meta għamlu studji x'ġara, pereżempju darba minnhom kien hemm tim ta' firemen daħlu f'post jaqbad min kienet imexxihom qalhom kulħadd barra issa. Kif ħarġu mill-bib, boom! Jisplodi l-post. U bdew jgħidu di x'inhi sixth sense ta' nies tad-dinja kif jitkellmu. X'ġara ma kinux nistalla daw. Jista' jkun l-Ispiritu Santu nebħu 100%, imma meta studjaw irrealizzaw li l-bniedem kien fl-istess sitwazzjoni x'imkien ieħor u meta rrilaxxa ċertu gass moħħu waħdu kien jaf x'ħadd jiġi wara dik ir-rieħa. Daqshekk Alla ħalqek incredibly li mingħajr ma taf fis-subconscious tiegħek bis-sensi qed tipprova ġġib taħt dominju dak kollu li mhux qiegħed in line. Kif tagħmel llum dik? Bajnejk tara xi ħadd li u ma jiflaħx u ttieħ il-ħajja. Tisma' gidba tikkoreġiha. Is-sensi qegħdin hemm meta joperaw kif suppost biex kull ħaġa fil-kreazzjoni li mhux qiegħda fil-linja inti tġibha fil-linja. Mela. Rajnija. Luti 4:12 jgħidlek hekk. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. Taqta' iktar minn xabla b'żewġ tixfar. Laser precision. Isma' din. Hija tifret, hija tinfet, sa tifret minn xulxin ir-ruħu l-ispirtu. Ir-ruħu l-ispirtu tant kemm xi kultant jidhru bħal xulxin. L-unika mod kif tista' tisseparahom hija l-kelma t'Alla. Biex tkun taf x'inhu Alla u x'inhu l-moħħ karnali, tant taqallem issa anke li int Kristjan dan il-ħans
jitkellem anka bħal Alla. L-unika mod kif tkun taf minn flima moħħ qed jiġi proċessat inti għandek ġiex timħuh il-bibi tajt. Tgħidlek għandek il-moħħ ta' Kristu moħħ karnali. L-unika mod biex tkun taf minn fejn qed jorriġina l-ħsieb tiegħek u fejn qed jiġi proċessat ġol immoħħ. Hija l-kelma tal-Alla, sekk importanti. Komplu naqraw. Hija tinfet u tifret minn xulxin l-ispirtu u l-ġogel mudullun u tarbed il-ħsibijiet u l-femil tal-qalb. Dik importanti għala. Għax tista' tagħmel ħaġa sewwa b'mottivi karnali. Tista' tagħmel xi ħaġa biblika b'mottivi ulterjuri ħżiena. Allura il-kelma tal-Alla qegħdem biex tarbillek qalbek u tkun taf verament dak il-ħsieb li għaddej ġo moħħok minn fejn jorriġina. Għax jekk il-ħsieb alla volju tajjeb qed jorriġina minn post karnali, it-tmiem il-bibja ta' id-dejjem huwa mewt. Anke jekk xi ħaġa sew. Naf li mind boggling. Ġifieri dak kapaċi jitkellem bħal Alla. Kapaċi juża l-iskrittura. X-xitan kif kelmu l-Ġesu? L-iskrittura, x-xitan huwa l-king tal-karnalità. B'mod ħażina xemm affarijiet karnali huma sew sewwa. Dak li hu kollox jaqa' taħt kappa karnali ħażina, x-xitan huwa ir-re tiegħu. Mela x-xitan uża l-iskrittura biex ġi kontra Ġesu dejjem. Qatt ma qallu dejjem uża l-gideb magħhom ma dejjem ibbaża il-kunċett fuq l-iskrittura. Il-Fariżej, professur tal-iskrittura, dejjem ġew kontra Kristu bl-iskrittura. U ħafna mid-drabi il-moħħ karnali dan jipprova iwaqfek milli topera u twetta ir-reda tal-Alla f'ħajtek bl-istess skrittura. Għax hekk ma tħodix fil-kuntest l-iskrittura, tista' tawwiġha u ġiba tajt li trid. Jekk għandek kontra l-ħoxnin, ġiba li tajt kontra l-ħoxnin. Jekk tħobb il-ħoxnin, ġiba ħatajt xi ħaġa li huma favur il-ħoxnin. Jekk għandek favur iċ-ċajt, ħassib xi ħaġa favur iċ-ċajt. Jekk għandek idejqek min jiċċajta ħassib xi ħaġa kontra. Jiġri kemm importanti li taqra l-iskrittura dejjem fil-moħħ ta' Kristu. U xkultant sfortunatament bħala Kristjani nispiċċaw flok nibnu l-ġuġin bl-iskrittura nispiċċaw sword fighting. Għaxba. Dak ara daku. Il-Hans. Kapaċi jitlob ukoll. Sa nitlu fi iktar fid-dettal iktar farra. Kull talba li titlob b'mottiv tal-biża' mhux l-ispirtu tal-li titlob minn ġovik da. Kapaċi jgħidlek ma titlobx għax ħataqaċċajt u kapaċi jgħidlek itlob l-isbaħ tal-baħ li ħadd iċabċablek. Il-mottiv dejjem ħatarbillek qalbek il-kelma tal-Alla. Taħdimx għal Alla f'dan għax dejjem ħatfalli, u mbagħad il-falliment wara li ieħor jibda jiġi frustrazzjoni f'ħajtek. Taf kif naf? Min jaf kif naf? Iġifieri ġakbu tlieta. Kif ħaġġeddu dal-moħħ? Ta' ġast qed nillejja skrittura ħan nillejja l-foundation, okay? Ġakbu tlieta minn vers nej, aħna l-koll nisbaljaw. U ta' sikwiet jekk xi ħadd ma jiżbaljax dak li jgħid ikun perfett. Jekk trid inti tibdel dak li tobgħod f'ħajtek u tkun perfett, l-ewwel ma tibda minn Is-Salm jgħidlek, Pastor Gorda jgħidli fejdu minn l-ewwel, li Lord set a guard over my lips. Salm 141, x'imkien lem. Somma għandek Google bħali tista' tmur tfittex. Okay, nkomplu. Kapaċi jrażżan ġismu kollu. Jiġifieri kif jidher ġismek minn barra huwa manifestazzjoni x'isir f'dan. Il-moħħ karnali. Jekk jiena oħxon, ġismi joħxon għax moħħi joħxon l-ewwel. Ejja ngħidu l-verità m'għandi xejn kontra l-ħoxnin. Come on. Imma tittifhem illi
kull ħaġa li tobod f'ħajtek torriġina f'moħħ li taħseb li int huwa. U Alla ma ġiex biex jirranġa għax da ħanżir ħajibqa, ħanżir taqtalu dembu, żewgħidlek il-Malti taqtalu dembu. ħanżir ħajibqa. Alla da ġi biex jotlu. Mhux hekk tgħid l-Iskrittura. Aħna inqedu l-ġiem bħal iżwiemel biex naħkmuhom u mmexxuhom minn ġisumhom kollu. Żiemel bestja inkredibbli mimlija muskoli. Ir-raġel li poġġu ilu ċaħrida fħalqu u jieħdu fejn jrid. L-istess inti jien. Jekk impoġġu lil ġiem tal-Iskrittura ġo ħalqna, tista' tkun perfett. Jgħidlek hemmhekk. Ma joqsok xejn. Right. Dak li tajt importanti. Fil-għamon 1-6, ħanqraħħa bl-Ingliż għax ktibta bil-Malti, maħabba l-ħin, ok? Jgħidlek hekk. Deħa l-iktar ħaġa li tixtieq f'ħajtek inti di, li meta tikkomunika l-fidi tiegħek tħalli l-frott. Mhux hekk tixtieq? Mhux hekk tixtieq nixtieq jien. Il-priża li ġib il-priża li qed titkellem fuq il-pastor. Għamel precursor dak qabel ma jaf xejn. Mela, that the communication of your faith may become effectual by the acknowledging of every good thing which is in you in Christ Jesus. Jekk inti tara l-frott, l-ewwel titteknoloġija tistqar bil-sienek dak li Alla ġamel fik. Imma dan kollu jipprova jkonvinċik x'mintix. Qed jipprova jħodlok il-kontroll tal-sienek u jgħidlek int l-istess għadek. U l-fatt li dik is-sentenza tirritak għax hemm bidla fil-verità ġo fik. Int ma jistħoqlokx ipokrita, pastas, ignorant, biżellu. Dak. Nkunu reali. Il-ħin kollu 24 hours. Sa fil-ħolm jipprova jidħol ukoll mamma mija. Ġifieri dak huwa l-moħħ karnali li jitkellem għax hekk xogħol ma mhux minn veru int. Ħanġibu eżempji prattiċi ħa. Mela, ma tidħolx idejja fieda. Għandi subajja żdejri għadek. Mela. Per eżempju, Pastor Gordon jiġi għall-arrieda mhux idejjem tagħmel hekk. U jgħidlek għada britka messaġġ. U da jgħidlek, int ħadi britka messaġġ, jgħad fl-iktar staġun xotta ħajtek xħattihom. Nista' ngħid il-verità jew? Hekk jagħmel. Ġidaw ħanġib eżempju prattiċi ta' kif jitkellem da, kif jitkellem il-Moħħ ta' Kristu. U mbagħad jibda jitlob, da ukoll. Da jibda jitlob. Il-moħħ karnali li huwa għadu kontra Alla jibda jitlob. Mulej, x'għaddihom il-daw jien? M'għandi xejn x'intihom jien mulej jgħidlek Alla ma ħaddihom xejn minn tiegħek. Tihom minn tiegħi. Jien dejjem għandi xi ħaġa xi ngħidilhom għandi shepherd and overseer of their souls. Ġifieri dak li qed intik mhux minn tiegħi. Eżatt. Ġesu jgħidlek qasbam ġenġla ma jkissirix. Mhux biħin ennem ma jitfiex. Ejja għandi jgħidlek ejjem tom l-imħabtin u l-imtaqlin. Ma tihomx minn dak, xattarhom qalbhom minn kella, tihom bil-moħħ ta' Kristu li jġib ħelsien. Kuraġġ, libertà, perspettiva friska, nadifa, motivazzjoni. Dak kollu joriġina fil-moħħ ta' Kristu. Right. Insejt ja ipokrita. Ma jistħoqlokx minn tixdenju. Il-moħħ ta' Kristu x'jgħid? Imma jgħidlek għaddem! Hekk jew mhux hekk? X'jgħid iktar il-moħħ ta' Kristu? Pritka jgħid għax jien denju. Għax jien għamiltek denju. Jekk nieqfu nħarsu lejna nfusa għal fallimenti li tant nobodu,
nirrealizzaw li dawk il-fallimenti mhux veru minn aħna. X'jgħid iżjed? Alright, antikom eżempju prattiku testimonjanza veru. Mela kont naħdem f'xogħol li rid tagħmel ħafna sigħat ta' training. U meta tagħmel training titħabbat wiċċek man-nies. U dan ma jħobbx in-nies. Eżatt, Ġesu jħobb in-nies, da jobodhom. U mill-ewwel dal-bniedem li kien jallimni bdejt inkellmu fuq Ġesu. U kif bdejt inkellmu fuq Ġesu, beda iktar kemm bdejt norih li jiena nħobb il-Ġesu, donnu beda kif tajt, jiddardar. U da jibda jitkellem, naħseb wasal li biex tpoġġi f'postu l-daddemel. Tiħbiċċa minn moħħok. Moħħta Kristu qed jgħidlek tiħbiċċa minn moħħi. Ejwa le. U daw qed ngħidu jiem, U kont ġieli naħdem insomma fej il-baħar, li hawn il-baħar. U kont insuq vetturi kbar. U da sejjer u jaħtafni u ekkali xej. U da, s-serjetà, I promise you li mhux nesaġġera quddiem Alla. Iġbed trakka l-ġol l-ilma. Salvaħ mill-ilma tellaw fix-xatt u teħxaba ġol xatt wara. Jekk ħaddihom wara. Int mhux tapit. Ġesu kien tapit? Le. Ma kienx tapit, le Ġesu. Tkun tapit kieku tibża minnu ma tagħmel tibża minnu. Ġesu qal ħajt intija minn jeddi. Il-moħħ ta' Kristu kultant jażel li jċedi u jħallik taħseb l-erbaħt. Għax għandu mħabbi kbar għalik u lest li jtik minn dik. Flok minn dak li ħaqek. Għax hekk inħaqqu da alla beda jitkessa hekk. Li torreħ l-inti raġel daqsu għaj jessa minnu l-qwa jħawwe għan ġildu. Ejwa jew le. Insomma, beda d-dej żmien, suppost tagħmel tanzjat ta' training, naħseb tant kemm dejjaqtu l-da. Li firma l-karti kollha u qalli bil-lest. Għatli ma nafx dak l-affarijiet ma nikdibx. X'inhu? Qed ngħidlek għalik. Għamiltilek faċli, U spiċċani ġildu fuq il-biċċa xogħol li ma nagħmilx dal affarijiet u jekk tagħmel int nikxfek. Għax l-ewwel li għalta tiegħi li Ġesu. U dik qatt ma rabħala dik it-tip ta' integrità. Mhux jien ta' Ġesu. Ringrazzja Alla li Ġesu ħadem dik il-grazzja fiha npoġġu hekk ħalli ma tkunx umilta falsa. U bqajt immur. U beda jimmansa, beda jistaqsini fuq Ġesu. U bdejt intih kliem li kellu bżonn frisk li għaddej minn ħajtu. U kien issa għalih kien skomdu li jiena mmur għax fejn kienu kun bil-qedu jkun skomdu. U dejjem jisma' iżjed kif għalaqt il-ħin. Kien jaf eżattu li għażil il-ħin. Għalli inti meta l-aħħar għatlu llum. Illum għalli. Għalli tiġi għada. Li kien għadu ma jafx li l-mulej kien għadu kif mesla qalbi ftit qabel biex nixtrilu brazzuletta. U qabel tlaqt għatlu Ġesu mesla qalbi għatlu xtaqt l-intik di, tu veru narħa taqbel mal-karattu tijak salvaċċu hekk di għarek. Ta' komplimenta li, anka jien salvaċċu, rajt? ċertu affarijiet jiġi rqolna iktar, sewa tiġittini li dijaw katina ta' deb minn dawk l-irqaqax bida minn imnieħri bizbal. Tini xi ħaġa toqt ila, fimt? U ma fetaħx jgħid iktar, anka l-Alla jifej u hekk. Illum il-ġurnata jiġu jgħidu lin-nies li ma tistaqsi għalej jikbi. Ġesu, in-nies qed jikbu għal Ġesu. In-nies jikbu biex torihom il-Ġesu. Mhux dejjem eħħendi li jgħidhom hekk daw, ta' ġifieri biex ma taħsbux li. Ħalli ma npoġġix lil nifsi aktar milli wasalt. Għax ġieli mnalla allabat lin-nies għax. Eżempju prattiku. Jgħidu xi ħaġa kontraw minn. Tafx tallimt? Tallimt. Illi tista' tkun bniedem li ġenwinament ma tkunx offiżi, nirringrazzja li ma ngħidx offiżi, veru. Imma meta xi ħadd imiss li xi ħadd li tħobb.
kemm diffiċli ma toffendix ruħek għal min tħobb. Jekk inti ħantik idea sewwa, m'għandi xejn kontra r-razza se nħobbhom kollha. Żgur ġifieri mhux hekk. Immaġin inti tmexxi knisja tas-Suwed, sewwa is-Suwed. U jibdew jgħidulek kemm jagħtuhom inġustizzji n-nies bojot. Kemm diffiċli ma toffendix ruħek għal bojot. Meta jgħidu xi ħaġa kontraw, inkun qiegħed hekk biex inwieġeb bis-sejda ġieli qbad niktab u ħassarthom. I promise you. U ġieli nwieġeb ukoll, imma nara li meta nwieġeb l-ewwel kunt ma' Ġesu. Għax hekk għandihom biċċa minn moħħi nagħmel affarijiet għar. U ħajkapitalizzaw fuq il-paroli fil-vojt u ħajktar ħambedhom. Jiġifieri u ma jmutx. Eżatt. Ġifieri meta tikkoreġi qarettihom biċċa mill-moħħ tal-Kristu, mhux mill-moħħ tal-Ħans. Għax nista' nikkoreġik b'mottivi ħżien għax dejjaqtni, għax jien ma jistħoqlix hekk għax hekk u jaf qed jagħmel xi mhux sew. Qed tifhem. Jaf tikkoreġi lil xi ħadd biex ma jidajx u inti tkun fil-karnal ukoll. Għax qed jirritak jidaj b'mod karnali. Qed joffendilek l-ego tiegħek għax qed jidaj miegħek. Flok bl-imħabba torjeħ illi Alla ħaqqu kull ġieħu nuru glorja. Tifhem, ġifieri kemm tista' tagħmel affarijiet sew waqt li tkun qiegħed fil-moħħ tal-Ħans. Alright. Tqum grizmejk xotti, l-ħaġa li jgħidlek, għaliex, għax is-sensi jesperjenzaw l-istess ħaġa qabel u jafu x'ġej xi miss. Blajta. Għad Briet kalima timraċ issa fidil. Baħnan blajta. Min jaf minn bellaħjilek? Ħaqqu kien il-pastor wara kollox? Come on, ejja. Dalodu, bi grizmeja da fil-bdajdejek xaħġaw. Issa tibriet kallejla. U bqajt nġielet. U għalmitni xaħġa l-mara tijaj fil-karozza, daret fuq, għalt li fisem Ġesu ma naċċettax li timrat. U għatwaw, kemm jiġri xi ħaġa meta bniedem, he's had enough. Xi kultant nitolbu ma maħniex imxebbajn dik is-sitwazzjoni. Imma rajt xi ħaġa fiha x'in talbet li ma rridx inkun xitan bħalissa. U żgur verament, żgur m'iniex ħanikdeb quddiem Alla. Waqt li l-pastor qed jitkellem fuq il-meda l-mulej, ħassejt isa bħal bila, sewwa, x'qal bila, ħassejt isa bħal bila tinqata' minn hawn, għaddieli daqshekk. Ili ġurnata ddejjaqni u sejjerek u ddejjaqni nipprova nieħu l-musħun u hekk. Telet. Insomma, jgħidlek hekk. Allar ħatmur issa jgħaddilek. Il-moħħ ta' Kristu x'jgħidlek imma. Bil-ġrieħ tiegħu inti mfejħa. Anyway. Il-mulej għalli li laqqat riħ għax ridni nistrieħ. Għax mill-ġisem ma tajnx impurtaħ dak. Ġesu iswat li laqqat għal fejqan biss. Kieku wasal semmu ma komplix għas-salib kont fiq u ma salvax. Daqshekk serja. Dik hija kategorija li hija. X'iżjed għandna? Paroli tal-Ħans. Ħanitkellem fuq il-priża li bad jitkellemu. Tmur ġessi tal-bajt tal-grocer fil-għodu. Ikun hemm Mari li toqgħod wara nanna żeża. U tara la faxxa f'idejha. Il-moħħ ta' Kristu x'jgħidlek? Issa ċans, itlob għaliha. Da x'jgħidlek? Ħanistaqsi l-mulej l-ewwel. Ħanistaqsi l-mulej, brade. X'ħatistaqsi l-mulej fuq ġali qal? X'kultant daw jgħidlek ukoll deep calls unto deep, versi skritturali. Irrid immur iktar profond, waqt li ma nobdix l-iktar bażiku. Kieku għandek tifel inti u jgħidlek parrit nom u jgħidlek ixħit l-naħa tal-20 metru qabel niżel ġol ilma. Deep calls unto deep. Veru kapaċi jom, mhux issa. Jekk m'intix ħadd li jiena u inti dejjin ukoll. Minni dawet jiddilja mija jalla mija maħfuqhom. Jekk inti m'intix ħales li tobdi fuq l-affarijiet iktar bażiċi, mur jidek fuq il-morda. Fiju, daqshekk. Anġessi tal-bajt.
Għalfej Alla għandu jtik revelazzjoni ħafna kbar li l-ewwel tarġa' tkun dik. Fejn ħatwassalhom in-nistija, walla kull ma jtik għal ħaddieħor. Morru għax nikkaverjaw. Għandi n-nas, stenna. Il-mulej qalli. Ta' miex il-leħen tal-laġib. Ara li meta jgħidlek xi ħaġa l-mulej. Veru jkunu! Ħalli meta tkellem bniedem ma jqgħodx jgħid mulej ħlisni minn dil-persuna ħalli nibqa' dej. Imma meta tgħidlu l-mulej qalli issa irid jisma' għax għandek track record li kull meta tajtek li tajt isir. Twaqqax ċib il-leħen ta' Alla. Ġesit għal-bajt. Sommu da. Il-loġika, jitħollu moħta l-loġika. Forse ma jriċ għaw il-mulej. Għan istaqsi il-mulej. Gideon mux kamel ħereġ il-flis. Ma kellux l-Ispiritu tal-Alla kif għandek inti, ma kellux l-istess kelma li għandek inti, u inti m'għandekx għalfejn toħroġ flis għax hemm il-witness of the Spirit ġo fik ġiġa Alla tkellem, u sakemm qed taħseb hekk Mary li toqgħod wara n-nanna żieża telqet bil-kbej u ġaħħa. Daqshekk. Għax dak kull ma jrid ikejjel fir-realm li jkejjel li jista' jmiss. Imma il-kelma tal-Alla mhux hekk. Il-kelma tal-Alla ma tagħmilx sens. Il-kelma tal-Alla bluha għal dan. Għax meta imbagħad tara r-riżultat tagħha. Alright. Jew l-oħra. Tkun għaddej, tara xi ħadd għandu bżonn fejqan. Il-mulej ma ħassux jgħidli, ma ssejtu jgħidli xejn fuq. Come on, ejja nkunu reali. Il-mulej ġaqallek. X'qallek? Isma' di, għal-meri tal-bajt. Matta 10 vers 7. Intom u sejrin, fej, għant meri tal-bajt? Intu sejjer għant mari tal-bajt? Ġesi tal-bajt, mux mari l-oħra, jtħod wara n-nanna. Xandru għajdu s-salda ta' smewit waslet għajdil għal-mari. U fejqu l-morda għajmu l-mejtin, fejqu l-lebruzi keċċu xjaten, bxejħat bxejħati. Ija fil-raġuna għamil li għandek tamru daqsek? Xizjiet? Di klassik. Mandiċ id-don tal-fejqan. Alright, opera taħt l-autorita tal-Alla. Il-Knisja tal-Korintin l-iktar knisja karnali fil-Bibja, li trid billi tgħidilhom intom l-iktar nies karnali ħajkoll intikom ħalib għax ma tifilux Allahom. U l-daw kien niskellimhom fuq il-doni. Imma meta kellimhom fuq id-doni, jibda billi jgħidlek desire earnestly the best gifts. Meta titkellem hekk turi li m'għandekx desiderju għal dak il-gift. Kuntent fejn ma tix iktar. L-ar ħaġa li jista' jitlef ir-raġel tal-lu għal-ġuħ. Però mbagħad Efesin 4 l-Knisja Glorjuż ta' Kristu. Alla jgħidilhom li hemm qies u hemm statura u hemm fess ta' Kristu u tistopera fih. Nirringrazzjaw l-Alla u mhux biex infaħru ġew wiċċu Pastor Gordon, Davide Galassi pereżempju. Taraħħom jopraw fil-fullness, x'għandek bżonn? Xi trid? Xi trid minn għand Ġesu? Qalet infih. M'għandix dak id-don, issa stenna l-ġimgħa ta' wara. Ħuduha. X'għandek bżonn? Kelma? Ha. Irid ikun moħħok li tasal. Jien ukoll. The fullness of the stature of Christ. Il-qies, l-istatura ta' Kristu hemm qies li tista' timxi fih. All right. L-affarijiet tal-Alla l-ħans qatt huma idea tajba, tipprova tikkonvinċi. Dejjem mhumiex idea tajba. Ma jistax ikun suġġett tal-jum. Mark 16 qalilhom Ġesu. Mela, inti qed tgħid m'għandekx id-don, Ġesu jgħidilhom hekk. Inaqbżu 16-15, morru fid-dinja kollha x'għandu l-Evanġelju ħolqien kollu, min jemmen jitgħammet isalfu iżda ma jemmens ġie kundannat. Dawn huwa s-sinjali li jsieħbu dak li jemmnu. Bl-Ingliż jgħidlek these signs shall follow. Mhux inti tiffollow jas signs, il-signs jiffollow jew lilek. Alright. X'għid? Fismi jkeċċu x'jagħten. M'għandix il-gift tad discernment of spirit, bro.
jitkellmu bil-sna ġodda, jaqbdu srib bidejhom, jekk jxorbu ġorb li jġib il-mewt ma jgħolhomx sara. Jgħedu jdejhom fuq il-morda u fiju. Opera taħt dak il-vers. Ara x'jiġri? Okay. Take every thought captive. Tibda tasal f'punt li tajtoret ħanamilha. U jekk ma jiġri xejn. U jekk jiġri. Testimonjanza malaj. Darba qegħdin il-belt jienu Ruben mela jienu Ruben għadna darba ilu ħafna ta' xi 7 snin. Issa naqqast minna għax għandix niprattika saret diffiċli għalija, rid nerġa' nibda ilu jorini Alla. Qabel hekk kont fejn jidħol il-fejqan, għandek bżonn fejqan, bum ħaħudu. Issa miktar fajta x'tlaqt dik il-biċċa xogħol, rid nerġa' nibda nafas ġo fiha, okej. L-ewwel darba li ħriġna fit-troq jienu Ruben konna morna tinjen niftakar, il-laħwa tiegħi x'in tibda tara r-rejection tan-nies u hekk hemm jibsar moħħ karnarja imma mbagħad tidra. U mbagħad ir-rejection iddejqek għax m'intix konvint minn dak li ġġor. Once li ssir konvint minn dak li għandek. Ma tixtewx. Ma mhux waqt li qed tipprova tikkonvinċi lilek innifsek li suppost għandek xi ħaġa u xi ħadd jirriġettak twaġġok iktar. Insomma, però darba murna l-belt niftakru din il-belt. U kien hemm raġel, kien ibgħat ibon u kien isuq tal-linja u għadnilu u veru tant kemm kuna naraw fejqan li għalin mhux biksu ħadd bis-serjetà. Tkun ċert, fim, dak għandek kon ara ġejħa, fisem Ġesu fiq, bum, fiq. Imma da mhux hekk kienet l-istorja. Fisem Ġesu fiq. L-istess għadu. Le, l-istess għadu ġbin. X'għamilt differenti mis-soltu l-loġika. It-tieni darba, t-tielet darba. Jiena għateju. Kif ħajirċievi jekk għateju? U nitolbu fl-sakemm fl-aħħar xabaw telaq. Għaddew il-minut ta' ġbiex kwarta, ta' ma konniex naqtaw qalbna ta' għax kunna ċerti. Telaq u baqa' muġuħ sakemm telaq. Imma tallim xi ħaġa, l-Bibli tgħidlek meta tagħmel dak kollu tista' tagħmel, just stand therefore. Iqaf dritt meta tagħmel dak kollu għandek tagħmel. Hemm dil-fidi ħalli ma mmurx hemm. Wara ħafna xhur. Jiġifieri jekk tlab talih bniedem, daħa jiġi jgħidlek ma ġara xejn. Rajtek mhux veru. Kemm temmen ġuġati. Tiflaħt waqqana ċajt li miegħek. Jieqaf kull fejn tmur, mamma mija. Wara xhur ġie Mario De Bono hawn marru saqsu lilu. U jew Ruben ukoll. Wara natlabtu għal xi wieħed tal-linja. Il-belt, għadnilu iwa. Għalna mar id-dar għaddilu kollox. Murajt ma ġara xejn. Insomma. Oħra. Ħadd waqqal Alla ċajt. Le, int ħadd ċajt. Int qed tibża li int ħadd ċajt ħadd. Ħellux int ħares lejh imma fi ħobs ta' xejn. Nipprovu naqbes li nista' li naslu. Imma ċajt il-moħħ ta' Kristu, qed jgħidlek twaqqal Alla ċajt. Ktib tal-Lud 11 minn għalijeda. 11 vers 6. Bil-fidi biss tista' toġob l-Alla. Jiġri u ma jiġix irrelevanti. Mur fil-fidi u toġob l-Alla daqshekk mhux hekk tittamel inti. Mhux hekk tittamel toġob l-Alla. All right. Oħra. X'mistħija. Issa ħadd tistħi Hans. Insejt meta smajt minnek Hans, kemm kien iktar tal-mistħija. Issa ħadd tistħi għax hemm l-isem ta' Ġesu Hans. Il-Hans irid jiġi taħt sottomessjoni. Inkella qatt ma ħataġob Alla fajtek. X'jgħid il-moħħ ta' Kristu? Ħanajdlek kemm waqgħet ċajt dan. Ġeżret jaf minn qed ngħid, mhux ħansemma ħadd ma jkun jaf minnu. Ma jekk ngħid Simon ħadd ma jaf minnu Simon. Ħanajdlek x'jagħmellek da. Darba minnhom qiegħed insuq ma' bniedem. Waħda żgħira ta' podini kbar da jgħidaħlek fihom. U qiegħed insuq jien da taħdejja ra mara il-qalli. Ħereġ saw minn ġottieqa biex jittantaħ laħam.
daħal lura ġol vannu ta' x'kemm bida jsabbat rasu mad-dashboard. Il x'għamilt bida jgħid li x'għamilt, għatlu x'għamilt. Ħanna qatt tismu. Għalli dik oħti kienet. Ma stejċ hemm Hans issa! Issa tistħi biex nkun semmu l-Ġesu kemm inżajt arwin qudiem in-nies biex iddaħħaqhom, issa tistħi. Issa tistħi Hans. All right. Min jistħi minni Ġesu qal, mela l-istess, il-Ħans jgħid aħjar nippritka l-Ġesu għax inkella jistħi minni. Il-Moħħ ta' Kristu jgħid ma rridx li Ġesu jistħi minni. Tifhem dejjem hemm fuq l-istess ħaġa ġi sides tal-ispektru. X'jgħid iżjed? Lut 12. Inżommu għajnejna merfun wara Ġesu li minnu tibda u fih tintemm il-fidi tagħna. Li flok Lena li kellu qoddiemu, ġifieri waqt li konsidra Lena li kellu qoddiemu intu jien. Għata s-salib bla ma xejn is-slajb tiegħu. U sejt fuq naħlem inta troddalla mela hemm vittorja li tiġi wara li tinqela mal-Ħans. Ġesu kellu jiddilja ma' da biex wasal liħal vittorja u tak li ħaqek u sejt fuq il-lemin tal-missier. Inti dejjem hekk tagħmel, iġġib il-kamra awkward. Dejjem Ġesu tiegħek. Kulħadd jiġi awkward uncomfortable, mhux komdu. Iwa jew le? Tħoss l-arja qiset laq mill-kamra. Dan ikun skomdu, l-ispirtu ikun eċitat fuq li jista' jiġri jekk kompli tkellem fuq Ġesu. Dan iħossu skomdu l-Ħans. All right. Ħanajt ħaġa oħra. Awkward, ħanajdlek fejn tkun awkward. Jekk dak il-bniedem li għandek fuq ix-xogħol u ilek xhur miegħu ma tkellimtux fuq Ġesu, tmur il-ġenn issa u tkun fejn Ġesu u tifhem kollox u tirrealizza kemm hex tal-inqasaw ħabba dan. Ġesu wara li jorik kull ma sofra li u x'press ħallas jiftaħlek il-bibin tal-infernu jara dak il-bniedem li ma kellimtux jgħidlek għax ma tlix! Hemm ħadd tkun awkward quddiem Ġesu. Imma mbagħad ma tibdel xejn hemmhekk, issa ċans. Aħjar ma mmurx ħdejhom għax nittieħed. Dan sew. Il-Moħħ ta' Kristu għamel ma' ħadd ieħor kif tixtieq jagħmel miegħek. Okay. Oħra, ħobb lil lajrek bħalek innifsek. Sta porta naħar, rejt. Kemm qed naslu x'imkien. Diffiċli biex tipritka b'da fidejk, għandi jara. Ħajinten iżu kalzetta da sada. Min jaf kieku floket tibża li tittieħed li għandu jiġi fuqek? Min jaf kieku li għandek inti jiġi fuq? Alright. Romani 8, vers 6. Kulħadd jafa, to be carnally minded is death. Ix-xewqat tal-ġisem waslu l-mewt, xewqat tal-ispirtu waslu għal-ħajja, mhux ħanqrah muraqrah int. Meta jekk ħanibdew jiena u inti ndeċidu li ħanibdew noperaw hekk u nibdew nżolbu għan-nies u jħassir iktar faċli jarġgħu biex ifiequ. 4 ijiem oħra meta jiġi xi ħadd miegħek għalih ħadd tkun iktar faċli minn fejn bdejt int. Darba niftakar kulħadd jafu l-Edmond taw. Għal-bidu li morna jien Ruben kieku taf kemm kienet jibsa. Ma mbagħad bdejna nrabbu l-konfidenza u darba kien ġie Edmond mara l-ewwel darba niftakar saqsuhom daw, morna ħalluqa. U tant kemm kunna nkunu ċerti bil-grazzja tal-Alla bissa biex tagħmel affarijiet. U nidħlu f'każin minn hawn ma jiflaħxaw ejja, ħadd fiq. Ġo l-arpost. Għalija każin l-arpost. Kollox hemm issib. Jekk għandek it-tfal u tħallihom wara każin kemm int baħnan. Il-bidu ta' kull vizzju, każin. Hekk hemm issom isemmu, il-bidu ta' kull vizzju. Imma x'ħin bdejt inħares lej wiċċ Edmond, fimt? Li x'ħin ra beda jara dal-fejqan kollu għajnieh xielu. Għalih kienet iktar faċli issa. Jiġifieri anke minn puntu di vista jekk inti ħares u tagħmilha anke biex tkun tista' tgħin il-ħadd ieħor, x'ferħa jiġi lura x'ħin tara l-istess ħaġa timmanifesta f'ħajtu b'inqas sforz milli kienet f'ħajtek. Right. Qed tiġwaw jew inkompli?
Da jitlob talb immotivat bil-biża. Għanillek kif, ġembek juġak u tiftakar 20 sena oħra x'ismajt fuq ir-radio li kien su kanser fil-kliewi. Urra baba xanka raba tas-sakata ta' baba għal bil-ġiedi hawn fejn. Tajjeb kollu skrittura, immotivat mill-biża. Orajt, tajjeb li tibda minn ximkien, Smith Wigglesworth kien jgħid nibda fil-ġidem nispiċċa fl-ispirtu. Li qed nipprova nagħmel l-avvarija biex nuri li tittoqgħod attent fejn qed jorriġina ġol immoħħ, qed jorriġina l-ħsieb. Għax tista' tagħmel titlob sakemm taqgħu tmut għax ma kilx. Imma jekk titlob f'dan mhux ħatar riżultat għax dan mewt biss jipproduċi. Okay. Ħajprova jara sa fejn jista' jasal. Hekk jaħdem il-mart. Mela l-ewwel jiġi f'moħħok tkun mallem jgħidlek għandek kanser. Hekk jiġrilek jew le. Tħossu ġieħ mhux tas-soltu għandek kanser. Missierek kellu kanser, nannuk kellu kanser u ntaqlaqat wieħed ukoll. Hemm inti ġenerazzjoni waħda tmur lura, jismu Ġesu. Issa, da hekk ħajajdlek. Ħajprova jikkonvinċik, ix-xitan ħajprova jbellalek l-istess. Fis-sadna tagħna kollox jaħdem bil-fidi anke fis-sadna x-xitan. Ħajprova jara x'ħatemmen u dak li ħajtemmen ħajtik. Tkun mallem tiġi hawn tgħid le f'isem Ġesu m'għandi l-ebda kanser. U jibdew dejjem jinżlu naqa. Għandek xi ħaġa oħra, laqqas dik m'għandi. Għandek xi ħaġa oħra dejjem gravi, laqqas dik m'għandi. Ġbit masil, ejwa dik hi, ma qgħod b'dak. Veri jew le? All right. Itlob iktar bis-saħħa. Mhux qed ngħidlek titlobx. Imma jekk ħajkun oriġinat fil-ġisem, il-ġisem dejjem ħajprova jfittex raġuni għalfejn mhux qed jiġri. Itlob. Imma jekk minn għalik għax ħażżid l-intensità għax inti qed iżid l-intensità jiġri xi ħaġa, dan qed jitlob. Itlob b'intensità għax it-talba ferventi tal-bniedem ġust. Il-Bibja tgħidlek. Titlob talba ferventi, imma titlobiex fil-ħans. Okay. Ħanti kidej oħra, taqbil oħra. Mela, nieħdok f'dar tal-injam minn dawk jisom tal-waħx, bl-art tal-injam, u jinda xaba żmien ħataqgħu ma taqax u nibda ngħidlek hawnhekk kien dil-kamra kienet ta' Freddy Krueger, hemmhekk kien jorqod ta' Chainsaw Texas Massacre. Ara qed taraħ dal-grif daw kollha dwifer tan-nies li ġew itturiturati. U ngħidlek good night nara għada. Tmur torqod, tisma' l-gwardaroba tfaqqa. Mamma mia, żgur xi ħadd minnhom dak. Hekk jiġri jew le? Nieħdok fl-istess dar. U ngħidlek hawnhekk kien hawn revival tal-Ispirtu Santu, tgħix kemm taw ħajjithom nies il-Kristu u kemm inbidlu ħajjiet x'tajt. X'int tisma' x'int ħad isma' l-ħoss ħadd l-Ispirtu Santu. X'iżjed. Tallim ħaġa l-bira nixtieq naqsamha magħkom, isma' di ħaġa inkredibbli. Mela kien hemm dar raġel, ħalli ngħid ismu sew, kien jismu Bob Jones, naħseb taf minnu pasta, kien profeta kbir. Miet illum. U kien jgħid f'service u l-mulej għallu f'qalbu li hemm 3 satanisti li ġew biex jisħtuh u jiddistruġġu s-service. U għallhom hawn 3 minnkom. Ġejtu tagħmlu saħta titfgħu saħta fuqi, dik is-saħta ġejja lura fuqkom, please, ejja wisfel ħanneħħilkom. Please, ejja wisfel ħalli Ġesu jrattablek qalbek. Tnej ġew għallhom fadal ieħor, please, ejja isfel, niżel ukoll. Kollha taw ħajjithom il-Kristu. Daw in-nies, isma' di, qed jaqbad ġism ġew xewtax kemm ċitanti għadi l-istorja, di ma kontx nafu da. Kienu disċipli diretti minn Anton LaVey, kulħadd jaf minnu il-grandfather tas-satanizmu, u bagħthom biex jagħmlu hekk. Matul il-lejl, dittuġaw qalbu beda jħossu isu ħajtaħattak tal-qalb. U beda jitlob u hekk u baqa' ħajsa fil-ħodu. Mar jiekol wara l-ofsinar, kif ħareġ minn ġo restorant, tieqa f'karozza sewda qudiemu. U mit-tieqa ta' wara jniżżelu kien Anton LaVey. U telepatically, ġifieri mingħajr ma kellmu ma kellu ġo moħħok, qallu ħanoqtlok. U da qallu Ġesu qatt ma ħallik tagħmel hekk u qed titlob għalik. Qallu issa naraw. U telaq. Dakinhar stess Anton LaVey mit b'qalbu.
dak li bat fuq dal-profeta ġew fuq. Da xjajt ibatlu s-saħħa tal-ura. Il-mod ta' Kristu xjajt. Ejja l-ura, ejja law ħanneħħielek. Tifhem il-mod ta' Kristu dejjem ħniena. Just comparisons li jgħinuk tirrealizza fejn jgħat, minn fejn naħseb. Ġieli kont jien ġifieri li ħsibthom dawn l-affarijiet qed ngħid il-verità. Il-Bibja stess tgħidlek ġifieri hemm passaġġi differenti li jgħidulek li meta l-għadu jpoġġilek nassa jispiċċa jiblaħħa hu. Imma m'għandekx tkun trid li jiblaħħa. Għandek kun trid li pliż ma jiblaħlix, għax xi kultant tkun baħnan bħalu jien. U hekk kont nagħmel u blajta jiena nassa rrid li jien niblaħħa. Mela għalfejn ħanħu pjaċirek jiblaħħu. Ġesu jkollok, Ġesu Alla dejjem hekk nisek fittex il-Mosè, neqred ejja ħan neqirdu dal-poplu ħan qajjem ieħor għalik. Le, ħniena. Dak li tifittex Alla fejn Allu. L-istess qalb. Qalb għal niesek. Marrejt. Fil-fatt il-Bibja tgħidlek li Alla ma jridx li jintilef laqqas wieħed ħażin imma li jiġi għall-indiema. Tieni Pietru 9, Eżekjel 33:18 jgħidlek as sure li as I live, daqs kemm jien ngħix. L-istess ma nħux biex li wieħed jintilef ħażin. Il-moħħ karnali parissa jgħidlek tgħidix min jaf kemm hemm sħar ħajjisħituna issa mbagħad miegħek jien baħnan jaf. Dan pubbliku qed jaraw fuq YouTube. Bla b'dak suħat. Luqa 10 x'ġed Ġesu. 72 raġel ura ferħana jgħidu l-mulej, ix-xjatan ukoll jgħidu mulej, ix-xjatan ukoll jgħidu għalina mħabba f'ismek u qalilhom ija jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema, mid-dera kont narah jaqa'. Mhux rajtu jaqa'. Mid-dera kien jarah ta' spiss jaqa'. X'inhi di entertainment tellal dak. U jaqla tra. Min jaf forsi kull darba li jitla jakkuża lill-ħawa Alla jagħmillu jaqla tra. Insomma, araw tajtkom is-seta li tirfsu fuq sribu skorpjuni u li telbu l-qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Dak jgħid il-moħħ ta' Kristu. Ma jgħix fil-biża li xi ħadd ħajsħtu jew li xi ħadd qed jinħeles mix-xitan ħajġi fuqu. X'jiġi fuqu? Taħt dik id-dilka tal-Ispiritu Santu, inti tkun ċitan tittoqgħu. Mhux għalhekk jagħmlu hekk. Mhux għalhekk jitkabru mal-art, għax ma jridux ikunu għaw. All right. Iqaf identifika mal-ħans f'kelma waħda. Just ħana taqt, okay? Ħantikom testimonjanza reali, nistgħu ħadd ma joffendi ruħu. Sibt li ħadd li għadda f'fixtaħ. Il-ħadd li għadda il-mara qalt li kelma u daqal li dimissiltilna li go. Poġġija f'posta x'tarġa' tagħmilek darba oħra quddiem in-nies. U hekk għamilt. U kieku taf kemm iddispjaċini wara. Kont ta' skandlu. Ma jmissekx tisti. Issa mur prijedka fuq il-moħħ ta' Kristu. Dħalt fil-karozza, tlabtom maħfra, verament ħassejtna ħażin, għax mhux min jien. Dħalt fil-karozza t-tilla dil-ġimgħa ngħidlu ma nitlax nitla darba oħra niprijedka hemmhekk jien. Veri jew le? Għattilu ma nitlaqqas nistħaq għattilu qudiem dawk in-nies. Jarawni nitkellem u hekk u mbagħad nagħmel hekk. Dak mhux jien kont. Għalhekk qed ħassejtna daqshekk ħażin. Il-bieraħ il-pastor fil-għaxija għalli tistgħu tagħmilha u għatlu le m'għandi ġej fuq qalbi. U kont naf li mhux ħanagħmilha bis-serjetà. Tgħiduli dejjem hekk nwettkom li veru, mhux qed nikdeb. Imma forsi tajta xi jgħidlek, saqsu l-mara. Saqsu l-mara. Qed norqdu jienu l-ħans fil-għaxija. M'għandek xi tajt għada. Araq ma ġismi kollu xarrabt kutra. Bisseta. X'ġej għalik għada, biex daħħaltna b'ġesu tiegħek. Lejlek. Kull darba jagħmilha elek dak aqtalu rasu. Għajdlu.
L-aħħar darba kunt qiegħed miegħu fuq il-vapur ta' Għawdex. U kieku taf kemm napprezza dawn il-momenti miegħu, mhux qed nagħmel biex nidilku bil-butir, jekk tittaħseb li nidlek taħseb li trid, veru nħobbu. Nħobbu ma nistax ngħid. U kien ġabri tkaħħaw. Thank you. Insomma, kien ġabri tkaħħaw, ma kien qed jgħid li kif Alla beda jippreparu l-messaġġ waqt li kien rieqed għad-darraġa l-men another level. Ittieħ il-mikrofon ma toħodulux, jipprepara t-toks fil-ħolm u jiena il-waħx tiegħi. Veru, ġuru kuħani badlu ngħid aħjar li ma jmux bellaħielek. Tibadlux! Waqt li qed jgħidlek qed naħseb min nista' nbellaħħa. Mela forsi ngħidlu jgħid il-Mettju għax dak għamel kors jagħmel tal-kors. Forsi ngħidlu jgħid il-dak, forsi ma tlu xejn ta' minn dawn. Qudiem Alla m'iniex qed nikdeb. Inqum f'ħin li mhux sortu nqum kmieni ħafna filgħodu. U kont qed noħlom li qed nipriedka minn daw in-noti. X'kien għalli hekk għatluha kemm nixtieq Ġesu xi darba jiġri li hekk. Ix-xennaqt. Tarfem kemm importanti li jkollok nisek miegħek f'ħajtek. Għax iġbulek daw ix-xewqat tal-Alla ngħidilhom jien li tixri daqshom. Somma. U qomt sakemm ħammun nagħmel pipi m'għandix jaxar mili ta' minn hawn. U jien kont relax għax qed torrejt laqalli Alla issa u jaffiġa, mhux qal. Mhux biċċejt, m'hemmx minn hawn sew. Issa mbilli qallek Alla mhux punt wieħed tak fidil. Qatt mu ħaġġiblu provi biżżejjed biex tissodisfah. Mhux tab xejn Ġesu qal qasik iqumu mill-mewt ma jemmnu. Ma jistax, m'għandux dik il-kapaċità li taħseb li għandu biex jemmen. L-unika kapaċità li għandu li jmeri u ma jemminx. Għarajt. Da si post mejjet, jew le? ċaralek, Hans! Għadu bil-misluta ġew id-nejħ! Għax ma kienx qed jieħu nifs. Nsejt ngħidilkom xi ħaġa, kont naf li ħanuża l-da, imma bdejt ngħid kif ħammur nixtrih, meta jkolli ġur hekk hawn hekk nkun ħobb biex noqgħod fil-kwiet noqgħod ma' Ġesu hekk. U ħassejt biex ngħid il-Mettju biex imur jixtriwlu l-Hans. Ma fittix fejn hu l-post, imma kont naf li ħajkun x'imkien il-bogħod bemnuni. Bdejt ngħid miskien ikun biżi ħajajdli għax naf li jħobb ħajmur da. U m'hemmx tagħmel qatlu tista' tmur għalli mmur. Imma bdejt inħossni veru ħażin. Għalli dal-lejl ħlomt li ħankun qiegħed insuq biex nagħmel xi ħaġa biex naqdi predikatur. Alla jaħdem il-bitsill iktar mill-lawċin men. Alla ħassib il-majjan ukoll, aħseb wara lilek. All right. Mux ħared naqra l-skrittura xa tisir il-ħin l-istess, somma, faddala, xar minuti. Il-fidi minajr l-opri xini? Mejta. Ġifiri, inut li tajta x'nemmen u nemmen li Alla jfejja, il-fidi tkun speċifika ħafna. ħafna. Għandek xi ħaġa, nemmen li Alla jfejja. Tajjeb, ejja, mhux biżejjed. Nemmen li Alla jfejja l-ħin kollu. Tajjeb, xorta mhux biżejjed. Nemmen li Alla irrid ifejja l-kulħadd. Tajjeb, mhux biżejjed. Nemmen li Alla irrid ifejja lili issa. Boom. Fidi speċifika. Titkun laser din il-fidi. Tikolla purpose, x'in il-purpose? Skop. Titkun it-targetjata, sharp shot lejn l-avversarju. All right. Mela, dak ġakbud ngħid tista' tmur taqrah m'għandix ċans nidħol fih, sorry. Jekk taqra daw il-ħajjiet tan-nies tal John G. Lake, waqt li kienu operaw f'dik il-qawwa kollha, tara l-hardships li kellhom ħutu kważi kollha jmutu. Waqt li qed jimministra l-Alla f'post ieħor, il-Kristjani l-oħra jivvalenawlu l-ilma minn fejn kienet taqaxeta kienu jiġbruh biex tixorbu l-mara tiegħu u tmut ħalli jkunu jistgħu jgħidu li mhux veru l-vers li jekk tixrob il-valenu. Tibqaj. Dear Jesus, eta sal-isem. U kif qatluha, difnuha malajr. Kemm jista' jkun għax kien jaf li jekk jiġi lura jqajjemhom il-mewt.
people daw ma nies ta' hardship. Li waqt li kienu ma jarawx ċertu riżultati f'ħajjithom, waqt li dak kien jgħajjatu jwerzaq, għax da jgħajjatu jwerzaq, il-vuċi talla hija kalma u bil-mod, Ġesu qal imma in-naxtieq jisimgħu leħni, wara leħni ieħor ma jmorrux. Kienu xorta jibqgħu jemnu, daw iktar għal affarijiet li għamlu dan nies. Malaj, Smith Wigglesworth, ftit ħafna, ikun hemm żiemel, kellu accident jisvina, bdew jitqu mhux bieħ balla tiegħu beda jgħidu għandna biex jagħmel alla tiegħek issa, qiegħed idejh fuq iż-żiemel qum kompli sejjer. X'intelaq mis-South Africa, John G. Lake kienet sissa mhux Smith Wigglesworth, sissa John G. Lake qed nitkellem. Kienu jafu ħajtlaq lura d-dar, kien hemm line ta' nies ma nafx kemm kien twil, li ma kienx ħajtlab magħhom kollha. Talab ma' post, ma' arblu, u għal kull min l-arblu jfiq, u trafu l-vapur. U ma nafx kemm damu snin nisifiqu. Tajt ma għallux da, issam billi qed mis-arblu baħnan. Taf kemm messew nies qalbek qablek l-arblu fidil. All right. Smith Wigglesworth, daw kien nies kollha jfuqu waqt li bintu truxa. Jitlab magħha bintu ma tfiqx, kulħadd tifiq, bintu ma tfiqx. U jibqa' jemmen, jibqa' jafas il qudiem. U stess kien ibagħti b'attakki tal-ġabla, daw affarijiet li ma tantx tiġu pritkati. Imma jekk tkun taf daw, tkun taf li tista' tagħmel li jagħmlu huma waqt li forsi għadek m'intix qed tara ċertu riżultati f'ħajtek. Kien ibagħti b'attakki kbar tal-ġabla. Ikun krollat. Waqt li jitlob għal ħaddieħor jfiq. Ma kienx imur għand tabib da x'kien għamel. Hekk kien jemmenu kien għamel deal ma' Alla li l-ebda xafra qatt ma tmisslu ġismu. U laqqas wara li miet mamlu l-autopsja, Alla l-narħa dik it-tobba, dik it-talba. Ieħor, min għan-niżjed fuq il-lista. Eżatt, Galatin 5, minn vers 16 jgħidlek, bl-Ingliż istess aħjar, ma jgħidlek jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu u taqgħux għall-passjoni tal-ġisem. Jgħidlek if you walk in the spirit you shall not fulfill the lust of the flesh. Shall hija kelma li żgura. Kif timxi fl-ispirtu? Billi tagħmel xejn il-kelma tal-Alla. Biss. Waqt li daj taqtaq u jitkellem. Il-muli għatlu imma dejjem l-istess skritturi mulej nuża. Mhux aħjar nużaw xi ħaġa oħra llum jew. Veru hekk għatlu dal-għodu. U fakkarniex qal Bruce Lee darba. Bruce Lee darba qal li ma jibżax minn raġel li prattika 10,000 kik imma jibża minn raġel li jipprattika kik waħda 10,000 darba. X'qed nipprova ngħid? Il-kelma tal-Alla tant hija dinamika li l-istess skritturi jistgħu żagħhom ma' suġġett differenti għal ħanpoġġi għal mod. Il-Vanġelu huwa l-istess Vanġelu dejjem. Dejjem l-istess Vanġelu tippritka, dejjem l-istess prinċipji. Imma l-Ispiritu Santu juri kemm inkredibbli billi jippreżenta l-Vanġelu minn angoli differenti u stampi differenti. Tagħmel sens? Tagħmel sens. Il-Bibli tgħid m'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx ukoll. Dik ħanaqbiża u ħanispiċċa b'dan. E.W. Kenyon. Kulħadd jaf minnu. E.W. Kenyon taf kif miet? Wara li għax ħajja l-Kristu qal lill-bintu fit-tlieta l-mummur id-dar. Bintu qalet kif ratom qed jaslu tlieta jew l-ofsar jew tlieta waħda minnhom. Qalet missi qabad jitlaq ħammur ġol kamra ħanara ma jmurx ħarabli mid-dar. Tidħol mill-bieb f'dak il-ħin, fit-tlieta nieqes ftit sekondi, E.W. Kenyon kien hekk. U eżatt kif dak il-ħin bum idejhu qgħu talaq id-dar. Tafx ħajajdulek kif miet? Heart failure. Mhux ovvja! Qatt rajt xi mejjed b'qalb taħdem? Jekk issib wieħed orjuli. Jien qed nipprova nidħol fil-Guinness Book of Records għal l-iktar predikatur li jagħmel affarijiet ortodossi. X'kultant nistħejjel niqisni, tiftakar meta kont fid-dinja u tajt skirt qatt ma ħarġ nagħmel u tax tagħmel ġimgħa ta' wara.
Issa kultant iħossu l-pastor, iżu jeddak qatt ma ġiet l fuq. U jarġa' jġedili. Insomma, daw in-nies kollha għaliex mhux intu jien. Kellhom l-istess ħanżir u kellhom l-istess Alla. Il-min ħatati każ il-ħans jew il-Moħħ ta' Kristu. Right, ġifieri għaliex mhux int. Ħanisbiċċa b'di. Nħobba wisq l-iskrittura, l-armi tagħna għall-ġlied għandek l-armi. Mhumiex ta' din id-dinja iżda għandhom il-qawwa biex iġarfu fortizzi. X'inhuma l-fortizzi? Aħna nwaqqgħu kull raġunament. Kif twaqqgħu? U kull kburija anzi ma ħerġitx iżarbuna. Fuq is-siġġu tiegħi ġi! Marridek xatlek! Neħi minn hemm! Ma nħobbokx! Li tqum kontra l-arfin talla, dak il-ħanżira tqum kontra l-arfin talla. U jaslu kull ħsieb għall-ubidjenza ta' Kristu. Li tiġħad il-ħsibijiet karnali jġibu l-vittorja ta' Kristu f'ħajtek. Ġesu kellu l-istess kelma, l-istess sitwazzjoni. U dak li waslet għall-vittorja. Kif tidher vittorja? Immaġina Ġesu dieħel ġo l-infern. Mhux hemm kun sejjer int, mhux kollox qed jieħu għalik mal-infern. Jinfetħu l-bibien tal-infern, ixjaten kollha parti, għax minn għalihom rebħu hekk tgħidlek il-bibja, u kunu jafu ma kinux jagħmlulu hekk. So dak il-punt minn għalihom rebħu. Dalla bil-logħba tagħhom fejn kienu ekspert huma u rebħilhom. Jidħol Ġesu bil-mod rażu l-isfel, ix-xitan fuq it-tron jorok idejk, rbaħt. U f'daqqa l-Ispirtu Santu jifakru verħes mill-Iskrittura. He's the lifter of your head, u kif iħares lej ix-xitan u jagħmillu hekk biex idiħiġ wievet dak ix-xitan iwerzaq u twerżiqa kbira u jaqablura. U l-Bibja tgħidlek li kull kreatura hija rwina qudiemu. Il-Bibja tgħidlek li Ġesu għamel kif kienu jagħmlu slaten qabel. Li rabtu u għamel xogħol quddiem kulħadd tarwien. L-istess vittorja hija tiegħek. This is the victory that overcomes the world, even our faith. All right. U ħanispiċċa b'xi ħaġa dik hija l-ħaġa li qajmitni mill-ħolma. Ipprovoka n-nies biex jieħdu s-saltna fit-toroq. Għand ġesi tal-bajt, għand ċensu ċab-ċab. As you go. Dak li għandi ġenajt, titizi ċaħġa? Ok, mela. Għaneħdu għasib tal-YouTube. Għaw xaħġdijt il-lejla? Għaw ħaġdijt? Għarrejt, jekk inti ġdijt hija servisi uħar ta' tixkas li għallu. Nista l-YouTube. Inti li jattara biex tara xħassib ħazin. Lilek specialment. Inti li ħatara biex ħatara xħassib tad-daħ. Nilek. Ġesut minn znilu bidilla ħajti. Qabel kont bħalek. Ferħana xbaħnan. Illum jena ferħana xinta Kristu. Illum ħantik opportunità biex tata ħajtek il-Ġesu. Ġifiri tata ħajtek il-Ġesu, ġifiri tajdlu mill-lum daħan xi warajk. U daw ir-realtà, dak kollu li kien jaqqes fuqek fil-ħajja tiegħek mill-lum il-qudiem, jekk tagħmel dak li ħanajdlek, ħajkollok l-opportunità tirrenja fuq. Ġesu biss itik dik l-opportunità. Fittex fejn trid, jekk esperjenzajt il-ħajja taf li fittix il-kuntentizza imkien massiba, imkien muħassiba li f'Ġesu. Momentari ħafna, tbissima daħqa vojt jibqa' ġo qalbek. Għajdet talba miegħi, Aziz Ġesu, inti tista' teħlisni. Ġesu bin David ikollok nina minni. Ġesu mhux ħajdawar wiċċu minnek żgur.
għamilt ħażin, waqqajt il-min waqqajt għaċċajt u x'inhu kbir kemm hu ħażin il-ħażin tiegħek, Ġesu bekk issalla biex jieħdu. Jekk ittijulu. Għajt wara Ġesu għamilni bħalek. Ġesu rrid intik dak kollu li nobod biex nieħu dak kollu li inti. Salvani int biss tista' salvani Ġesu. Missejt il-qiegħ. Wara ċajta midwejja. Ma l-esperjenza tal-ħajja mluġieħ. Fejjaqni Ġesu. Għamilni ġdid, għamilni tiegħek. Kun il-mulej ta' ħajti. Kulħadd jala għajnejh, kulħadd. Ħalli l-Ġesu jimministra l-qalbek. Jesus. Għala jiridu nkunu nafuk, jiridu namlu great and mighty exploits. Fittex il-Ġesu, mur qattaħim miegħu kif, fittex diski kristjani, itolbu, iċ-challenge ħajdlu mulej. Irrid insir nafek iżjed. Irrid insir naf veru minn int. Orini minn int. Ejja fil-kamra tiegħi. U wara xiġri, daqshekk biss ħanajdlek. Ejjaw, tajdlek biex niġjem, fej ħanibatek. Fej ħanibatek. Mhux fej nemmen li hu l-aħjar posta li krid nibatek, inkun giddieb. Ejjaw. Ħassib nies jibnuk, nies jilqgħu ħadd mu ħares l-isfel lejk anke waqgħid naċċajt imbusuk. Anzi nifirħu. Għax Alla jkun messek. Hawnhekk nintaqgħu l-erba', is-sibt fis-seba' u l-ħatra xita fil-għodu bl-Ingliż. Ejja, ċaw għalissa. Pastor Gordon ejja.